Labour support crashes, qabela in free fall, il-Partit Nazzjonalista minn fuq għall-ewwel darba fi 15-il sena. Dawn huma t-titli li ddominaw il-ġurnali tal-ħadd hekk kif ġie rrapportat il-maġġoranza ta' dawk li wieġbu għal stħarriġ li sar mill-Gazzetta Malta Today qalu illi jafdaw u jippreferu jaraw li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern minflok pajjiżna jibqa' mmexxi mill-Gvern ta' Robert Abela. Fil-fatt minn dawk li wieġbu 30.2% jippreferu lill partit Nazzjonalista u 29.6% qalu li jippreferu lill Partit Laburista. Riżultat li l-Partit Nazzjonalista ilu ma jikseb madwar 15-il sena. Bil-Partit Laburista jinżel fl-ar xenarju li qatt kien fih sa minn mindu ilhom isiru surveys minn din l-istess gazzetta. Dan l-istħarriġ sar fil-perjodu li fih faqqet il-kriżi nazzjonali tal-qtuħ tad-dawl u anke il-każ tal-inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' żagħżugħ Jean Paul Sofija. Dan kif is-survey inħadem bejn l-10 u l-20 ta' Lulju li għadda. F'dan istħarriġ ħareġ ukoll kif 22.6% ta' dawk li wieġbu qalu li ma jridux jivvutaw fl-elezzjoni li ġejja filwaqt li 2.4% se jkunu qed jivvutaw lil partiti oħra illi mhumiex il-Partit Laburista jew il-Partit Nazzjonalista. Dan l-istħarriġ juri xejra konsistenti għal Partit Nazzjonalista illi ilu sa minn frar iżid l-appoġġ popolari u wkoll survey illi f'diversi aspetti jaqbel ma dak ippubblikat fis-Sunday Times of Malta. Hekk kif din il-gazzetta wkoll tindika biċ-ċar illi il-Labour kompla inaqqas. Fil-fatt, fil-faċċata tagħha din il-gazzetta tuża l-frażi qabela in free fall. Fil-waqt li s-Sunday Times tajt li dan huwa l-ar riżultati li kiseb il-Labour fl-aħħar snin, in-numri ta' din il-gazzetta xorta juru illi għadu b'vantaġġ ta' 18,000 vot. Għalkemm f'erba' xhur id-distak bejn il-partiti naqas b'5,000 voti. Bil-partit ta' Robert Abela inaqqas 5% mis-sena l-oħra l-hawn fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista żied b'2% fuq sena. Apparti li s-surveys jirriflettu n-nuqqasijiet kbar fil-mod li bih qed imexxi l-Prim Ministru jikkonfermaw kemm in-nies qed jilqgħu il-proposti kontinwi li qed jippreżenta l-Partit Nazzjonalista. Fost dawn il-lista sħiħa ta' proposti sabiex tiġi indirizzata l-għoli tal-ħajja flimkien mal-proposti li ħarġu dan l-aħħar mill-Partit Nazzjonalista sabiex il-familji jiġu kompensati għad-daqqa li ħadu bil-qtuħ fil-provvista tal-enerġija.